L-istudenti li jieħdu gost jaqraw imorru aħjar fl-iskola minn dawk li ma jaqrawx, dan turih ċar ir-riċerka u għalhekk li għat-tielet sena konsekuttiva tnediet il-kampanja Aqra fis-sajf. Fil-fatt ir-riċerka turi wkoll li l-istudenti li ma jaqrawx fis-sajf jitilfu l-benefiċċji ta' madwar xarejn tagħlim li jkunu ħadu mill-iskola u għalhekk huwa rrakkomandat li tfal jaqraw tal-inqas 5 kotba fis-sajf. Waqt it-tnedija attendejna l-sessjoni parti minn din il-kampanja, sessjoni ta' qari animat li fih spikka l-entużjażmu ta' ċkejknin li flimkien mal-ġenituri tagħhom kantaw għanijiet u interaġixxew b'mod kontinwu mal-għalliema. Inni 3 snin u nofs nagħmilhom u dal-programm ta' qara miegħi huwa programm fejn fih tinqara storja b'mod ferriħi għat-tfal, ngħidu l-alfabet, il-kuluri, nkantaw nursery rhymes jew nkella bil-Malti taqbili tat-tfal b'mod ferriħi. Tkellimna wkoll ma' Romina li hija tifla ċkejkna illi għalkemm għadha ċkejkna biex taqra tħoss li binta qed titgħallem ħafna minn dawn is-sessjonijiet. L-importanti ħafna għax anka tkompli ma' tfal u hekk. Anka bħala numri u hekk mill-1 sa 10 tkun taf x'inhu ġej ċab, tkun taf ġej għall-lesson wara oħra. Tajjeb ħafna u tieħu pjaċir meta tkun ġej għall-lesson lena tagħha hekk. Biex għal darb'oħra l-kampanja tkun suċċess, it-tfal se jkollhom aċċess għal kodba u se jkunu jistgħu jgawdu minn ta' inizjattivi fosthom li ta' kull ġimgħa numru ta' libreriji pubbliċi u ċentri ta' skola sajf se jkollhom animaturi mħarġa mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu li se jaqraw lit-tfal stejjer bil-Malti u bl-Ingliż. Barra minn hekk fi 22 lokalità se jkun organizzat il-programm Klabb Naħla fis-sajf għal tfal tal-ewwel, it-tieni u t-tielet sena tal-iskejjel primarji tal-Istat. U f'5 lokalitajiet oħra ser isir il-programm inwar tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu għal dawk it-tfal li jeħtieġu l-għajnuna fil-qari. Numru ta' skejjel primarji, medju u sekondarji se jiftħu l-librerija tal-iskola tagħhom għall-istudenti li jattendu l-istess skejjel darba jew darbtejn fil-ġimgħa u l-entità libreriji Maltin żiedet il-ġranet u l-ħinijiet tal-ftuħ tal-libreriji pubbliċi wkoll. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo ħeġġeġ lill-ġenituri kollha biex kemm jista' jkun jitkellmu u jikkomunikaw ħafna ma' wliedhom kif fiċ-ċentri ta' ħarsien għat-tfal qed jiltaqgħu ta' spiss ma' sitwazzjonijiet fejn it-tfal ma jkunux għadhom jafu kif jitkellmu.